Din il-bidla li qed iwettaq il-Gvern se tkun qed tolqot l-erq tal-problemi li kienu qed jaffaċċjaw il-bdiewa. Kien b'dan il-kliem li l-koordinatur tal-Aqda Bdiewa Attivi Malcolm Borg irreaġixxa għall-avviż legali li ħareġ il-Gvern u li se jkun qed jagħti serħan il-moħħ lill-bdiewa li jaħdmu raba' tal-privat bil-qbiela. Din ir-riforma hija maħsuba biex tara li jintlaħaq bilanċ bejn iż-żewġ naħat, jiġifieri sit ir-raba' u l-bidwi filwaqt li jiġu garantiti s-sostenibilità tal-bidja, il-produzzjoni u s-sigurtà tal-ikel u l-ħarsien tal-ambjent rurali. Ma dan l-istazzjon is-Sur Borg qal li dan huwa avviż legali pożittiv li se jagħti serħan il-moħħ lil madwar 7,500 bidwi. Hija liġi pożittiva immens, hija fl-opinjoni tiegħi game changer. U hija game changer għax naħseb li tolqot l-erq ta' problemi li kienu qegħdin jaffaċċjaw il-bdiewa li kellhom kawżi pendenti jew li għandhom ir-riskju li jkollhom kawżi pendenti minħabba li din il-legal notice propju qiegħda tistabbilixxi metodoloġija ġdida ta' kif jiġi stmat ir-raba' f'Malta. Il-Gvern ħabbar li l-valuri pubblikati se jirriflettu diversi fatturi bħal font tal-ħamrija, l-aċċess għall-ilma u l-aċċess għat-toroq fost l-oħrajn. B'hekk ikun assigurat li ma jkunx hemm varjazzjoni ta' stimi għall-istess art agrikola. Dawn il-valuri se jkunu pubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern u għandhom jiġu riveduti kull 5 snin. Intant fil-fema ta' Emanuel Grima, bidwi żagħżugħ, dan l-avviż legali se jkun qiegħed jipprovdi prezz ġust u xieraq għall-kirja tar-raba' agrikolu u fl-istess ħin joffri aktar ċertezza, stabilta u serħan il-moħħ fil-qasam. Dawn kienu għalieqi li l-bdiewa kien ilhom jaħdmu numru ta' snin u ma kienx hemm liġi sostanzjali qiegħda tissalvagwardjahom. Din il-legal notice issa hemm xi ħaġa ċara u konkreta fejn il-bidwi jkun jista' jħallas prezz ġust u prezz moderat kemm għalih u anke għall-assit tal-għalqa.